Id-Deputat Nazzjonalista Claudio Grech ma jaqbilx li l-kampanja li jagħmel il-Partit Nazzjonalista fl-aħħar ġimgħat kienet waħda negattiva. Claudio Grech iddikjara dan meta kienet iwieġeb mistoqsijiet tal-ġurnalisti l-ġimgħa filgħodu. Fl-aħħar jiem kienu bosta li rrimarkaw dwar il-kampanja negattiva li qed imexxi l-Partit Nazzjonalista fosthom semmija fuq Radio 101 u l-eks segretarju internazzjonali John Bonello. Claudio Grech iżda jaħsibha mod ieħor. Jiena naħseb li l-Partit Nazzjonalista fl-oppożizzjoni żgur illi kienet oppożizzjoni li kienet kostruttiva ħafna. Fl-istess ħin qal il-partit għandu jiffoka aktar dwar il-politika tiegħu. Grech esprima wkoll fiduċja fil-kap. Semmejt li jekk jien għandix fiduċja f'Simon Busuttil, jien għandi fiduċja assoluta f'Simon Busuttil. Meta mbagħad kien mistoqsi fuq l-istil ta' min jippreferi fit-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista, Grech wieġeb hekk. Iktar stil ta' tmexxija temmen miż-żewġ viċi kapijiet u Simon Busuttil. Sejtni fuq il-kap, sejtni fuq il-viċi kapijiet, jiena nerġa' ngħidlek. Nemmen il-Partit Nazzjonalista f'din is-sena għamel ħafna xogħol.